Għadni kif spiċċajt ir-raba sessjoni ma' Dr. Danika ġewwa l-Sports Medics ġewwa Hilltop Gardens fil-Gymnasium ta' Dixik Fizik. Il-sessjoni tal-lum kiena pjuttos diffiċli, raġuni dal-oddu kelli sessjoni koċi seħi fitness test, u hija benchmark test fejn fija jitċekja, pratikament jekk kien xem titjib kem nata fitness tijaj, dan il-test jisir kull bej u bejn kull minn ġimat, sa' ma jkun xem tellija, pa' ma' tindunaw mhux faċna għalab kollox mill-Inglisa l-Malti, għafna mid-drabi nużaw il-klim tekniku bl ingliż l jista' jistajkun ta' għuna għaf iktar bil-Malti mill-li bil-Inglis, Allura l-lum sa' għajja kienu pjuttost għal pjuttost ta' għajerin. Għal dirraġuni, sib ta' diffiċ li biex namel l-eżerċizzi li natajt l-lum. Għappieċi minna għal oħra għax dinija ħaf drabi periodu li normalment għahna nitilfu il-mod ta' kif nġru u għamma nkunu l-lum stajt għana hemm fuq ġisem għajin fuq moħ għajin kol. Fil-fat ċertu eżerċizzi simptomi diffiċli diffiċi minn oħrajn, specialment dawk li jħadmu n-naħa ċentrali tal-ġisem dak li bl-Inglis jistajja il-kor, għax normalment jistajku ma' n-engajġax ta' sek ma' nħadmu ġda sek. Ma' dana wara mon ta' taħriġ, wara mon ta' provi, dejjem minn eċċili namel eżerċizzju mistenni minni. Fil-filmat ukoll kol ħataraw ti kazaj li għetta' n-allum li għamil n Allura, tkunu tistaw kol taraw dak li nkun ħaddim tħajdu l-wek u fejn għandi bżon n Kif għan ġenejt, specialment fin għawit tal-kor fejn għasabija wahda mill-punti dajfin tal-mod kif jina n-iġri. Għabbilna u l-lum għabbel sessjoni f n-numri bejn fitness test li għamilt l-lum ma fitness test li għamilt l-axar ta' wissu bidu ta' settembru. U ndunajna illi fil-fitness test l lum kienem t-tib minna numri specialment fejn jitħol il-contact time, il-ground contact time, kem id-dum saħi, kan ullek, meta mal-art, meta tmiss mal-art, kif kol u koll il-cadence u koll il-bilanċ ta' kem in-zom si mal-art kumpalat maħra. Kinem Kienem t-tip, signifikanti fejn jitħol ground contact time, naqastu mod konsiderevoli u dik jista' jkun grazzi għadu lek forma ħjar ta' kif jgħat nġi, għalek ninsab ovjament kontent li kienem ftit progress. Ovjament se kolli benchmark testiħor fl aħħar ta' Diċembru u jista' jkun video siħni kumpara il-differenzi kolla li kienem f'dawn il-numri li għal-kem jista' jkun ma jkunux li ktar moħed u l perfetta kif ti kumpara il progress tijak, pero jista' jgħatu idea jek kienxem progress jew le kollu li jgħat namel f'dawn is sessjoniet għal dawn il-ġimat li jmiss, musa jkonna sessjoniet, għallura għankun etnama l-eżerċizzi kolla tiegħi id-dar biex unbat inkun nistaw iktar inqablu il-progress għax ikun għadda zmin ħafna jtwal. Dak, -e erba Dak xallum, din u ta' bewiet u jħor erba ġimat. Dak kien kollox għallum, ħafna tal lissegw din il-pagġna u toffru s-sapport lejn din il-paġna, jekkunu kunu ovvjament tixtiequ napprezzek tagħmlu like jew follow fuq din il-paġna u anke fuq il-paġni ta' dawk il-edulu hekk il-kumpaniji jew nkella dal klinika li qed tissapportja DM Runner. Grazzi ħafna, narakom flimis. Fl